fishing, I'm missing, ambition, yeah, you just wishing, I'm getting it. Għanejlek, dat-telin ċewħe libni, eh? Għandi kol muskolu ta' ġismi jett jġani daqs kem inni niprattika. Aħseb wara jien? Mandi xiktar saħħa ta' missjoni. Għazin, għax l-espert, ta' tibat inna, u l-missjoni ta' tibda, iħa marru. Uwejja! Hello, jina Allegra. U jina Strauss. U waħna l-investigaturi tal-Mużika. F'kull missjoni tagħna, il-boss dak li nseħħulu l-espert. Dak jaf kollox dwar il-mużika. Itina missjoni ta' riċerka dwar xi ħaġa u xi ħadd marbut mal-mużika. U aħna niżżolu kapaċitajiet investigativi tagħna biex niskopru dak kollu li nistgħu. Biex imbagħad naqsmu l-informazzjoni magħkom. Tlaqna! Stai stennejtni ta' mhux qed tarani biqtuf tal-aħam. Mur ġibek tu kompeti fl-Olympics. X'għandu x'jaqsam? Fadal 3 sekondi. 3, 2, 1. Il-proċess ta' recording. Ġiġifieri. Ma nafx, mhux mar naraw. Issa? Boq. Xejn għadu maġara? Ma nagħmlux mod l-espert qed jippretendi li nirrekordjaw il-mużika aħna, weħidna, hux. Ija, mura f'dak lilek dawk il-buttumni kollha li trid tafas. Għaj ma x'qata tajtni! Inti min int? Jien jisimni Luke, u l-espert qalli li għandkom bżonn xi għajnuna fil-missjoni li mistagħkom, mhux hekk. Iva! Mela, għajem maħlu xejn, għax għandi ħafna x'ngħidilkom. Imma stenn, jekk ħan nirrekordjaw xi biċċa mużika, m'għandi bżonn ħafna apparat. Stenna ftit, ħa nibda billi nsaqsikom mistoqsija. Kemm taħsbu li hemm stadji involuti fil-proċess tar-recording? Ma nafx, ħafna naħseb. 50. Mhux daqshekk. 7. Viċin, ħa nurikom. Hemm 4 stadji fil-proċess tar-recording li jinvolvu apparat differenti. Dawn huma l-mikrofonu, il-preamplifier, il-converter u l-computer. Jiena tnej bisnaf il-mikrofonu u l-computer. Ma jimpurtax Allegra, nispjegawhom kollha wieħed wieħed. Nibdew bil-mikrofonu. X'taħsbu li jagħmel il-mikrofonu? Jirrekordilek leħnek le. Ekku, iżda mhux leħnek biss. Xogħlu hu illi jaqbad is-sound waves li jipproduċu l-leħen jew l-istrument u jibdilhom f'kurrent tal-elettriku sabiex ikun jista' jirċevihom l-apparat li jmiss. U kull mikrofonu huwa l-istess? Le, mhux kollha l-istess. Bħal dan. Thank you, Mike. Hemm tip ta' mikrofoni differenti li xogħolhom huwa li jkunu iktar adattati biex jaqbdu forsi strumenti differenti jew anki vuċijiet differenti. Ura l-mikrofonu jlesti xogħlu, x'jiġri? Mbagħad imiss li nqabduh ġo apparat li sejħulu il-preamplifier. Xogħlu hu illi l-level tal-mikrofonu nsejħulu mic level peress li jkun daqs xejn baxx jolli ħal dak li nsejħulu line level sabiex jiġi aċċettat mill-apparat li jmiss. Il-konverter. Allura, kif dak li kun ġibet il-mikrofonu jisej dak li nismaw aħna? Mistoqsija tajba. Hawnhekk fejn jidħol it-tielet stadju u jinvolvi ruħu il-konverter. Dan l-apparat xogħlu hu illi jikkonverti is-sound waves li semmejna qabel li huwa analog signal għal ġo signal digitali. U għaliex huwa importanti dan il-proċess? Dan huwa importanti għax hawn isseħħ il-komunikazzjoni mal-computer.
Il-computer mbagħad iħallina nimmanipulaw dawn is-sound waves b'kull mod u maniera li nixtiequ aħna. U jrid ikollok xi programm installat. Brava, eżatt. Il-computer li huwa parti integrali mill-ħajja ta' kuljum tagħna mhux biss jiffaċilitana l-proċess tar-recording, iżda anke l-proċessi li jsiru wara, fosthom l-editing, il-mixing u anke l-mastering. Qabel ma kien jeżisti l-computer, sawa? Kif kien isir dan il-proċess? Qabel id-disajnijiet, u anke fid-disajnijiet ukoll, kienu jużaw apparat li sejħulu it-tape machine u kienu jirrekordjaw b'dan il-mod. Iżda wara li spjegajna il-proċess kollu, x'taħsbu jkun naraw issir fil-prattika? Iva! Mela biex nagħmlu dan, ħammorru ġo post daqsxejn iktar attrezzat u nibdew. X'taħsbu? Tlaqna. Wow! Min qatt ma rajt bħalu dan? Arrejt, x'taħsbu? Nirrekordjaw xi ħaġa jew? X'nagħmlu kieku? Tiġi nirrekordjaw is-sigla tagħna, Strauss, tal-Investigaturi tal-Mużika. Imma dik mhux diġà rekordjata. Ma ġara xejn. Fil-każ, nagħmlu verżjoni differenti. Inkludu stil u strumenti differenti. X'taħsbu? Iva, inti jrida jkollha l-istrumenti tar-ram. Okej. Le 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 le. Jien tiegħi jrida bil-bass u drums. Alright, mela nagħmlu żewġ verżjonijiet. Ta' Allegra kun iktar akustika. Nirvolvu it-trumbetta, il-horn u t-tuba. U tiegħek tkun iktar ritmika. Nirvolvu la drums, bass, gitarri, percussions. X'taħsbu? Lesti mela? Tlaqna għax għandna x'nagħmlu. Nisimaw żewġ verżjonijiet, nibdew tiegħek. Ara ġej. Wow, xi ġimiel! Issa x'taħseb? Nisimaw tiegħek? Eżatt kif immaġinajta. Issa, fada l-aħħar pass. Irdu nażlu waħda miż-żewġ verżjonijiet li għadna kemm rekordjajna. Liema waħda se tkun? Tiegħi. Le, tiegħi. Daqs kemm ġiet sabiħa. Okej, tiġġulduf. Nistgħu nagħmlu ħaġa nimmalgamaw iż-żewġ verżjonijiet flimkien u nużaw l-istrumenti mit-tnejn li huma f'daqqa. X'taħsbu? Iva.
investigaturi tal-Mużika. Kemm ħadd gost il-missjoni tal-lum? U ma skont naf li involvi daqsexual biex tirrekordja biċċa mużika? Anki jien. Alla volja, xorta naħseb il-verżjoni tiegħi kienet l-aħjar. Issa ħallik mill-verżjoni tiegħek. Dal-waqt tibda rehearsi l-oħra tat-talent show. U Jayden tajt? Uff, ma niflaħx niċċaqla imma. Alla jbirek u t-tuħta laħam kollu minn sejtu x'inkonna fl-istudio. Teka x'kont tiffukat. Imma bil-fors iridu mmorru. Inti tagħmel li trid, imma jien se mmur. Għax wara l-missjoni tal-lum, ġew niex idea tal-kanzunetta tiegħi u rrid ngħid il-miss issa. Alright, alright. Imma tieni 5 minuti break. U mbagħad niġi. Ok, żewġ minuti. 30 sekonda. Uff, stennini Allegra.